L-Avukat Roberto Montalto, li l-erba kien qiegħed jiġi intervistat mill-preżentatriċi Amy Borg f'NetLive, saħaq li l-mod kif kienu jrid jgħaddi l-messaġġi lil Jurgen Fenek permezz tat-tabib tagħhom Edward jikxef il-livell li mafjuż li ħakem lil dan il-Gvern. Dak it-tip ta' gravità illi dal-pajjiż ċkejken farka fl-Ewropa kważi iġib il-mafja palermitana u l-kartels Kolombjani jew Messikani ta' Medellin jew ta' Tijuana iġibhom jidru qishom tfal ħdejhom għax hawnhekk għandna livell għoli ħafna l-ogħla forma tar-reat. Assassinju bl-assoċjazzjoni warajh. Koordinat mill-Gvern, il-Prim Ministru jaf kollox. Ilu jaf kollox, mu ħajbellaħ ħadd. Mu ħajbellaħ ħadd. Dejjem kien jaf kollox. Injoranti min jemnu fih. Jien qatt m'emmen fih u qatt ma ħanemmen kelma mill-li qal. Montalto saħaq li l-Prim Ministru qatt ma jista' jiddeċiedi lil min jagħti l-programma jew le, bħal fil-każ ta' Jurgen Fenek u l-quddiem possibilment lil Kembri għaliex lil dawn iddefendihom bruħu u ġismu. Joseph Muscat ma kellu qatt ikun il-Prim Ministru ta' Malta għax ġabna fi ġabna. Fl-ar żminijiet li qattexna. U kien jitkaża bil-Partit Nazzjonalista fil-kampanja elettorali li parteċipa fihom hu għax kienu jsommu il-ħniżrijiet li l-partit tiegħu kien jagħmel fit-tmeninijiet. U spiċċat jagħmel daqshom għal 10 darbiet. Il-mistieden ieħor waqt il-programm, l-Avukat Edward Debono għalli bir-riżenja ta' Kembri Konrad Mizzi u Chris Cardona, wieħed mal-ewwel jintabaħ li dawn it-tliet min-nies kienu b'xi mod involuti fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Hawn toħroġ in-nuqqas ta' fibra tal-Kabinett Laburista li ma kellux il-grinta li jkeċċi lil dawn in-nies. Aħna ma konniex nafu sal-lum illi Jurgen Fenek u il-kasko Kembri kienu qed jgħaddu messaġġi tramite t-tabib tagħhom komuni. U tinsiex kien il-messaġġ salvani u ngħinek. Tikxifnix u ngħinek. Debono kompla li mhux tab xejn din il-protezzjoni kollha ta' Muscat u kien hawn li sejjaħ għar-riżenja immedjata tiegħu. U kull minuta żejda li huwa qed jagħmel qed jiperikola l-għajxien ta' eluf u eluf ta' ħaddiema li jaħdmu fis-servizzi terzjarji, fix-xogħol li qed jinġab Malta bl-iGaming, fl-industrija ta' turiżmu għax meta jkollok sitwazzjoni fejn id-demokrazija hija medda, it-turist ma jmurx. Huwa temm billi faħħar l-Oppożizzjoni għall-inizjattiva li titlaq mill-Parlament u rimarka li r-rwol kruċjali għandu l-President tar-Repubblika f'din il-kriżi kostituzzjonali. Nitlob lill-President George Vella, int li kellek tant fiduċja f'dan Joseph Muscat, illum żgur f'qalbek taf li he let you down. He let down il-poplu Malti kollu kemmu. Ajjatlu għal-ġid ta' pajjiżna, ajjatlu għal-ġid ta' nazzjon tagħna fl-Ewropa fid-dinja biex jiddimetti, biex jitlaq għax dal-pajjiż se jkissru